F'pajjiżna hawn 50 tifel u tifla li qegħdin jistennew biex jiġu fostered. Dan ħareġ waqt it-tnedija tal-kampanja Iftaħ qalbek u darek għażel il-fostering. Kampanja mill-Fondazzjoni għal Servizzi ta' Ħarsien Soċjali biex tħeġġeġ lil familji isiru foster carers. Is-servizz tal-fostering huwa servizz importanti għal tfal li jkollhom bżonn jgħixu ma' familja alternattiva minħabba li għal xi raġuni jew oħra ma jkunux jistgħu jgħixu fil-familja oriġinali tagħhom. F'pajjiżna hawn 480 tifel u tifla li mhux jgħixu mal-familja bijoloġika tagħhom. Fil-fatt mal-230 tifel u tifla qegħdin jgħixu ma' foster carers. Bis-sena li għaddiet 39 familja iffosterjaw tifel jew tifla. Sabiex familja ssir foster carer iridu jgħaddu minn proċess ta' taħriġ. Tkellmet dwar dan Josephine Muscat, Manager Fostering and Adoption feħdan il-Fondazzjoni għal Servizzi ta' Ħarsien Soċjali. Hija spjegat kif fil-ġimgħat li għaddew 6 familji spiċċaw it-taħriġ u issa se jkunu jistgħu jiffosterjaw tifel jew tifla. Naturalment jiena nħeġġeġ ħafna lin-nies li jixtiequ jagħmlu fostering jew li jixtiequ jsiru jafu, jagħmlu kuntatt magħna jew permezz tat-telefon li jċemplu l-appoġġ. Għandna wkoll paġna tal-Facebook li jistgħu jsibuna Fostering Malta u jħallu kumment hemmhekk. Importanti li jiġu l-qudiem. Aħna nkunu nistgħu ngħinuhom anke jieħdu deċiżjoni. Il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għal Servizzi ta' Ħarsien Soċjali Alfred Grixti qal li minn stħarriġ li sar fost il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea irriżulta li wieħed minn kull 4 titfal sal-età ta' 18-il sena jgħixu f'riskju ta' faqar u esklużjoni soċjali. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Familja u Solidarjetà Soċjali Michael Falzon fisser l-impenn tal-Gvern li jgħin l-itfal u żgħażagħ. Dwar il-foster caring tkellem dwar il-miżuri li daħħal il-Gvern fosthom li foster carers se jkunu qed jaraw żieda f'allokazzjoni finanzjarja minn 70 għal 100 euro fil-ġimgħa. Rigward l-adozzjonijiet, il-Ministru qal li l-Gvern impenjat li joffri għajnuna sa massimu ta' 10,000 euro biex tkopri parti mill-ispejjeż inkluż fuq vjaġġar li ġenituri adottivi jagħmlu biex jaddottaw wild. Dum min idejna kampanja, minn barra l-kampanja ta' min ifakkar li fl-aħħar budget l-allowance tal-fostering żdiedet b'xejn anqas minn 40% minn 70 euro fil-ġimgħa għal 100 euro fil-ġimgħa u dik hija xi ħaġa li ovvjament għandha tgħin u tħeġġeġ aktar nies li jitlu għal foster care.